Jürgen Fenek tilef żewġ kawżi kostituzzjonali. L-ewwel waħda kienet kontra l-Kummissarju tal-Pulizija, l-Avukat Ġenerali, il-Ministeru għall-Intern u s-Sigurtà Nazzjonali u l-Assistent Kummissarju Kit Arnaud li kien l-investigatur ewlieni fil-każ tal-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Jürgen Fenek intalab illi Arnaud ma jibqax involut fl-investigazzjoni u li min joħodlu postu jirrevedi d-deċiżjonijiet li ħa wara li allega li l-imsemmi investigatur kien jgħaddi informazzjoni dwar l-investigazzjoni lill-ex Chief of Staff l-Uffiċċju tal-Prim Ministru Keith Schembri u li Schembri biex Mart Arnaud sib xogħol. It-talba tiegħu kienet miċħuda mill-Prim Awla tal-Qorti Ċivili u kien għalhekk li Fenek fetaħ il-kawża kostituzzjonali. Imma l-Qorti Kostituzzjonali wkoll ċaħdet l-ilment waqt li deskrivit ix-xhieda ta' Arnaud bħala waħda li baqgħet konsistenti u kredibbli. Il-Qorti semmet ukoll li Fenek ma bidix jilmenta mill-ewwel dwar Arnaud imma wara li t-tieni talba tiegħu għal maħfra ġiet rifjutata. Intant, it-tieni kawża kostituzzjonali li fetaħ Fenek kienet kontra l-Avukat tal-Istat u l-Kummissarju tal-Pulizija fejn ilmenta illi l-prosekuzzjoni naqset milli tagħti aċċess għal provi u l-materjali li kellha aċċess għalih. Jürgen Fenek fetaħ din il-kawża wara illi it-talba kienet miċħuda mill-Prim Awla tal-Qorti Ċivili imma anke l-Qorti Kostituzzjonali ċaħdet it-talba. U rimarkat illi huwa biss meta jiġi determinat il-proċess ġudizzjarju kollu illi jista' jiġi stabbilit kien hemm ksur ta' drittijiet tiegħu mhux qabel. Fuq iż-żewġ kawżi l-Qorti Kostituzzjonali kienet iffurmata mill-Prim Imħallef Market Kuti u l-imħallfin Giannino Caruana De Maio u Anthony Ellul.